Il-kriżi politika li qed jiffaċċja Lorenz Gonzi hija sitwazzjoni perikoluża l-pajjiżna. Hija din il-fema ta' unions ewlenin li qed jisħqu fuq il-ħtieġa li s-sitwazzjoni tiġi riżolta minnu fih. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb qal li l-instabilità qed taffettwa b'mod negattiv lil ħaddiema u l-familji tagħhom. Hija sitwazzjoni perikoluża ħafna għal fatt li ħadkompli toħloq l-instabilità fil-pajjiż. U bekk jista' jkun li jortu wkoll l-impjiegi f'pajjiżna. U għalhekk aħna bħala ġewwa Workers Union qed nappellaw biex tinstab soluzzjoni għal dan il-pajjiż. Mhux sew illi dan il-pajjiż tibqa' jkun hawn din l-istabilità tikber minn ġurnata l-oħra għax ħadd tagħmel ħsara mhux biss il-pajjiż imma anke l-ħaddiema u l-familji tagħhom. Il-President tal-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMM Paul Patch qal li l-unions ma jistgħux jaħdmu fil-klima tal-lum. Li dis-sitwazzjoni bħallum tiġi riżolta mhux għal ġid tal-ħaddiema biss, anke għal ġid tal-pajjiż. Aħna dun nżommu f'moħħna li l-problemi llum ma jqgħodux jinqalgħu dejjem u s-sena kollha. U għalhekk ma jistax ikollok xi ħaġa fejn illum ma nistgħux naġixxu ma nistgħux naħdmu fl-ambitu ta' dir klima li hawn illum. Għalhekk is-suġġeriment tagħna huma li di tiġi riżolta fl-iktar żmien qasir possibbli. Il-President tal-Forum John Bencini qal li s-sitwazzjoni ta' inċertezza diġà bdiet tolqot lil ħaddiema għaliex meta l-unions qed jaslu għall iffirmar ta' ftehim kollettiv qed jingħataw parir biex jistennew x'se jiġri. Fl-opinjoni tal-Forum żewġ affarijiet iridu jsiru. Jekk il-Gvern qed joqgħod fuq l-indikazzjoni biss u mhuwiex ċert, għandha tintelab vot ta' fiduċja fil-Gvern ħalli jkun ċert li dik ma baqgħetx indikazzjoni. Jekk il-Gvern jaf u ċert li dik mhijiex indikazzjoni mija ċertezza, naħseb illi għal ġid tal-pajjiż biex din l-inċertezza ma tkomplix tkarkar isir iktar ikun aktar inkwiet anke dak ekonomiku. Il-Gvern irid imur għand il-President tar-Repubblika u jimxi ma dak illi tgħidilna l-Kostituzzjoni. One News talab ukoll reazzjoni tal-Union ħaddiema maqudin iżda fl-assenza tal-President u s-Segretarju Ġenerali ħadd ma rid jikkummenta.